Gail Kimberley hija avukata Maltija imwielda Kurmi. Hija kienet konsulenta tal-kumpanija Swedish Match u ex-impjegata tas-Servizz Legali tal-Kunsill Ewropew. Ir-rapport tal-Olaf li ġie ppubblikat fil-Malta Today jgħid biċ-ċar li Kimberley kienet involuta fil-mod illegali li bih in-negozjant Malti Silvio Zammit ipprova jinfluwenza lill-kumpanija tat-tabak Swedish Match u l-European Smokeless Tobacco Council l-ESTOC. Il-negozjant allegatament talab 60 miljun euro minant Swedish Match u 10 miljuni oħra minant l-ESTOC. Dan allegatament sar biex Zammit juża l-kuntatti tiegħu u titneħħa l-projbizzjoni tal-Unjoni Ewropea fuq l-snus, prodott tat-tabak. Ir-rapport tal-Olaf li ġie ppubblikata l-ewwel darba isaqsi għaliex ma ttieħdux passi kontra Gail Kimberley minkejja li ġiet deskritta mill-Olaf bħala persuna suspettuża. Inizjalment Kimberley kienet meqjusa xut, iżda waqt investigazzjoni l-Olaf qal li fil-fatt Kimberley kienet involuta fl-allegat tixħim. L-Olaf skopra li Kimberley ma qalitx il-verità lill-kumpanija Swedish Match meta qalet li kienet preżenti waqt laqgħa fl-10 ta' Frar 2012 ma' John Dalli u Silvio Zammit. Kien waqt din il-laqgħa li allegatament ġie diskussi skambju ta' flus għat-tneħħija tal-projbizzjoni fuq l-snus. Ir-rapport li ħareġ 6 xhur wara r-riżenja ta' Dalli jgħid b'mod kategoriku li m'hemm ebda evidenza konklusiva dwar l-intħil jew parteċipazzjoni ta' John Dalli. Minkejja dan, fittra li l-kap tal-Olaf Giovanni Kessler bat li l-Avukat Ġenerali Peter Grech ingħad li hemm evidenza ċara li turi li Dalli kien jaf x'kien qed jagħmel Silvio Zammit. F'konferenza stampa fi Brussell, Kessler qal li wasal għal din il-konklużjoni wara li ġew eżaminati telefonati bejn Silvio Zammit u John Dalli. Barra minn hekk il-Malta Today tajt li Silvio Zammit għamel numru ta' telefonati mhux biss lil John Dalli iżda wkoll lill-uffiċjali oħra tal-Partit Nazzjonalista, bħas-Segretarju Ġenerali Paul Burch-Olivier, l-eks Ministru Michael Refalo u dak li kien Ministru George Policino. Giovanni Kessler qed jippreżenta żewġ xenarji. Jekk Zammit u Kimberley kienu qed jaġixxu f'isem John Dalli, għandhom ikunu akkużati b'tixħim it-tnejn li huma. Jekk kienu qed jużaw isem Dalli biex jiksbu kredibilità, għandhom ikunu akkużati li pprovaw jinfluwenzaw is-suq b'mod illegali. Intant l-investigazzjoni tal-Pulizija Maltija, indipendentement mill-investigazzjonijiet tal-Olaf, għadha għaddejja.